Il-lejla tajba ħbib tiegħi u dana kien appuntament li ma kontx qed nistenna llum fl-ewwel jum tax-xitwa, imma fuq li ġara fl-10 ta' dalgħodu id-dinja tal-futbol tista' tgħid li inqalbet ta' taħt fuq għal darba darbtejn tlieta. Wara li fl-1994 kien hemm il-Bosman Rule li prattikament il-plejers ġew mogħtija l-libertà, illum prattikament 29 kważi 30 sena wara il-klabs huma liberi u bid-destin kollu f'idejhom. Dan kollu għaliex il-qorti ta' l-Unjoni Ewropea iktar kmieni llum wara li madwar sen ilu kienet tiġa pposponit is-sentenza għatata li il-FIFA u l-UEFA li huma l-ikbar żewġ assoċjazzjonijiet li jmexxu l-futbol, il-FIFA b'mod mondjali u l-UEFA b'dak Ewropew jew suppost Ewropew, issa ngħid għalfejn is-suppost Ewropew, jiġifieri ġejja għaliha, kienu qegħdin jabbużaw mill-poter tagħhom u kif. Għalkemm il-Qorti tal-Unjoni Ewropea m'għandekax direttament li jsir jew jiġi konvalidat is-Super League imma prattikament hemm il-go ahead u din il-go ahead qed tasal anke minn kliem Ceferin li kellu President tal-UEFA li kellu jbaxxi rasu li qal jekk iridu jagħmluh bejn żewġ klabs mod ironiku tiegħu. Sa fuq Ceferin nitkellem lejn tmiem dan l-intervent. Il-rebħa għal-libertà tkellem fuqha prattikament dak il-mittimijiet li f'dak il-lejl fi żmien il-Covid kienu ħarġu bl-idea ta' Super League li mbagħad 12 siegħa wara ħafna minnhom kienu rtiraw minn barra tlieta li kienu l-Barcellona, il-Real Madrid u l-Juventus, it-tim favorit tiegħi u fuq hekk l-editur ta' din il-paġna xtaq l-opinjoni tiegħi. Kienu baqgħu fundaturi mal-Juventus għax forsi l-inqas li għandhom saħħa mill-Ispanjoli, ovvjament. Għandek il-President Gravina jilaq iż-żarbun ta' Ceferin u raw x'jagħmlu kif għamlu fl-2006 biex ikissru lil Juventus, ovvjament. Tawhom is-sentenza li sospiża mill-Ewropa ndew bl-affarijiet tal-plus valenze biex jagħtu din għax ma setgħux jgħaddu mill-bieb allura għaddew mit-tieqa kif qed is-sena l-oħra u l-Juventus imbagħad biex jaslu fi ftehim il-diriġenza attwali kienet irtirat minn fundatur dan is-Super League. Biss però il-Juventus nota ma ħarġux. Issa, kont ħanejt, kummenti kien hemm bosta, u kont ħansemmi lill-President ta' Real Madrid Florentino Perez fejn huwa stqar li din hija kifet rep għal-libertà wara 70 sena lill-klabs kienu li huma letteralment ishom proprjetà tal-UEFA, l-UEFA tmexxi kif trid u tiffinanzja l-affarijiet kif triti, hemmhekk issa mar mill-Malti il-ksuħat. Il-Real Madrid u l-Barcellona ħajkollhom premju mingħand is-Super League tal-li baqgħu sal-aħħar dejjem isostnuha għal perseveranza, ġifieri prattikament. Issa da bħal kwalunkwe ħaġa oħra fil-ħajja dis-sentenza fl-istadju bikri tagħha ħaġi reazzjonijiet. Issa da ħajkun hemm klabs li tiġa skeraw ruhom li huma kontra, forsi ma' żmien jekk ħajaraw l-introjtu ħajdurilhom.
Tipo ġo l-Italja hemm l-Inter, il-Roma, l-Atalanta, ġo Spanja hemm l-Atletico Madrid, ġo l-Ġermanja hemm il-Bayern, hemm federazzjonijiet inkluż tal-pupazz Gravina li ovvjament ta' bravu li hu mill-bieraħ diġà qal li ħajkeċċi t-timijiet mis-Serja ġifieri l ma ħajkeċċi l-Champions li xtaqu, ironikament. Champions li xtaqu s-sena l-oħra Napoli l-modell tal-futbol Taljan saħaq li għandu jinbena fuq in-Napoli. So hemmhekk daw tiġa qalu li huma se jkollhom u jixtiequ jilagħbu fil-Super League. Barra minn hekk li tajjeb ta' min isemmi wkoll li hawnhekk tidħol mistoqsija anke personali tiegħi. Il-minna tal-Ingilterra il-futbol Ingliż huwa l-iktar futbol li huwa sinjur prattikament illum il-ġurnata u iskeraw ukoll ruhom kontra Super League. Di ġejja u jista' jkun inni naħseb fuqha din saret mossa ta' Super League sabiex kisser il-Premier League Ingliż għax il-flus kollha qegħdin jiġu investiti hemm minn ħafna nies diversi ġej minn dinja tan-negozju diversi. U issa tkun mossa u jista' jkun għalhekk kien hemm din il-pożizzjoni. Issa, l-ex-president tal-Juventus illi kien qarib sew ta' Ceferin, ta' jgħid li tradieħ bijad il-biċċa xogħol għal ħareġ bid-diska tal-U2 Where the Streets Have No Name. Ta' min jgħid kif qed Juventus ma ħarġux nota, biss però l-isma tagħhom fil-borża splodow, sparaw letteralment il-fuq illum. Ta' min jgħid u issa jekk tridu jew saqsu l-opinjoni tiegħi, jiena l-ewwel wieħed jiena fl-aqel żmien ta' meta ħarġet il-pandemija kont ngħid dawn x'għamlu futbol sabiħ b'xi sorpriża tgħidli kemm saru sorpriżi u kemm tiftakar sorpriżi ta' timijiet li jirbħu. U kont skjerajt ruħi kontra. Biss però meta fimt xemm qed jiġu maġun issa xi biċċa ġina dejt ninnota li hemm ħafna interessi personali minn nies li qegħdin imexxu l-UEFA. Still għadni naqra kawt fuq is-Super League nammetti għax għalkemm ovvjament min qed jippromovi s-Super League ħajjed li huwa kampjonat miftuħ. Issa naraw, minna l-oħra l-UEFA tgħid li mhux kampjonat miftuħ u dan issa żmien bħal kwalunkwe ħaġa oħra fil-ħajja irid jagħtina ir-raġun. Ħanaraw minn min kellu raġun. Presso poco biex ma nkomplix intawwal is-Super League huwa proposti jkun magħmul minn 64 tim maskili jkunu mqasmin fit-tliet kategoriji, l-Star, il-Gold u l-Blue, ikun hemm promozzjonijiet u relegazzjonijiet, ħajkun hemm ukoll kampjonat tan-nisa li jkun magħmul minn 32 tim, ħajkun hemm inqas lob iktar introjtu, ħajkun hemm pjattaforma iva li tagħti l-futbol b'xejn għal min ma jridx jara reklami waqt il-futbol iħallas dik ix-xaġa żgħira u hawnhekk nibdew naraw għalfejn inqala dan il-kaos. Il-pjattaforma jisimha Unify. Jiena li nistaqsi u rrid intemma hawnhekk prattikament u wow. Apparti li ħanaqra l-messaġġi li hawn, irrid ngħid ħaġa. Nista' nkun naf x'inhu l-iskop jiena ta' Ceferin li fl-Ewropa fiċ-Champions League, ċoe ta' Ewropea, kompetizzjoni Ewropea irid idaħħal timijiet mis-Saudi Arabia. Jiena dik il-mistoqsija tiegħi. Ewropea kompetizzjoni. Jiena dik tinsaqsi, allura sinjal li da kien hemm xi ħaġa li għandu x'jagħti u ovvjament min-naħa l-oħra Gravin ovvjament se jħroġ kontra għax konti qed naqra dan għandhom 150,000 euro salarju, meta ħajtlef 150,000 euro salarju. Issa ħanara naqra
x'kummentijaw bħala Juventi ma nafx kemm naqbel li nerġgħu nitlu jew nieqgħu fis-Super League għax għalkemm jien personalment favur il-proġett xorta waħda nibża li jkun hemm iżjed vendikazzjonijiet kontrina. Il-gwerra naħseb se tibda issa. Dan il-kumment qalu l-ħabib tiegħi Edim Vella, ninsellimlu, u għalhekk jiena qed naqra kawt. Fil-fatt ma tantx xtaqt nagħti l-opinjoni tiegħi, għax din hija kif jgħid il-Malti, sikkina taqta' minn żewġ naħat. U naħseb l-aqwa mossa li setgħu jagħmlu l-Juventus illum hija kif għandhom espressjoni bl-Ingliż, silence is golden. Għax tiġa sofrejna u vendikazzjonijiet, hija mhux ħaġa sabiħa li fost il-ġimgħa ma jkollniex lob. Jiġifieri jekk bil-Malti ħannazzu ħankun naqra pulit mill-ewwel vijuva se nlaqtuha. Issa dika Edim, jiena ma nafx jekk hux veru jew le. Dil-ġimgħa bdejt naqra deskrizzjonijiet fuq Juventus li jista' jkun li Agnelli jerġa' jipprova jixtri l-isma' mingħand l-Elkam biex joħodhom. Mhux ħanidħol fiha, nafu li l-pika bejn iż-żewġ familji minn dejjem kienet hemmhekk, saħansitra min jgħid l-anka fil-Kalċopoli, t-tor tagħha waslet finalment di u ma nixtieqx niżvija ħafna mis-suġġett għax jiena l-editur talab nitkellem fuq is-Super League imma għandha impatt intern fuq il-Juventus ukoll. Il-Gvern Ingliż waddab veto fuq is-Super League, l-editur, Brady Buġeja, korrispondent tagħna ta' Manchester United, wieħed minnhom proset tal-informazzjoni qed tagħtina mingħajr ma tkun bias. Jiena dak l-iskop għalkemm jiena l-YouTuber tal-Juventus ma tħallċaw biex ngħid isma' Super League tajba jew Super League ħażina. Jien min jien biex ngħid hekk. Jien irrid nara oġġett jaħdem biex ngħid li hu żgur u jiena irrid ngħaddi naqra ta' kumment. U dan, fil-waqt li meta jiena kont ċkejken għalina tfal, iż-żgħażagħ meta bdejna nikbru, il-futbol kien kollox, illum il-ġurnata ħafna miż-żgħażagħ qegħdin jaħarbu mill-futbol xejdulek dan huwa boring u jippreferu t-teknoloġija. Jaf din kienet il-booster li kellu bżonn il-futbol biex jerġa' f'postu. Imma ma jenħad biex ngħidha. U jiena di jiddispeċini li nara verament tfal li ma jagħtux każ il-futbol. Għax anke rajt ġifieri kummenti fil-medja Taljana aktar kmieni llum. Jina min jgħidlek sa 15-il sen ilu kon nara xi sitt logħbiet fit-tmiem il-ġimgħa llum laqas irrid nara. Jalla, jekk din se ssir, issir dejjem għat-tajjeb għal ta' kulħadd. Josef Camilleri froġa wara froġa, x'integrità ħej u x'serjetà ma jgħidux li l-Arab belħu kull kontinent. U hawnhekk jiena mingħajr ma qrajt il-kumment ta' Josef, l-Arab infiltraw fil-futbol Ingliż. Pruvaw mis-Saudi Arabia għax irridu jorganizzaw il-World Cup ta' 2034 u s-saw insaqsijin il-ċeferin jena mhux għax is-Saudi Arabia jew il-Qatar. Għax hu jgħid il-futbol ta' kulħadd, imma verament għax il-futbol ta' kulħadd qed jagħmel il-World Cups u l-kompetizzjoni f'daw il-pajjiżi jew għax hemm il-boqxiex. Għax jiena jekk fuq naħa jridu l-flus, fuq in-naħa l-oħra wkoll u sfortunatament il-flus dejjem għamgħu lill-bniedem fid-dinja. Kevin Kolero imma mbagħad min jidħol fiha Super League, jidħol Champions League ukoll? Le, dik hija le, dawn huma ġiex kompetizzjonijiet diversi u żgur li min jidħol Champions League mhux ħajjelab fis-Super League. Issa, Edim Vella għal kumment tajjeb fejn semma l-Infantino. U ħaniġi għal mistoqsija oħra, ħassir dil-famuża World Cup tal-clubs. Issa, warajja diħel il-korrispondent tal-Liverpool, Julian Grishti, tgħid li għalfejn ħadd involvi lil Julian Grishti issa. Il-koċ tal-Liverpool kemm il-darba sqar, il-Liverpool għad mill-iktar clubs kbar fl-Ewropa, fl-Ingilterra, li rebaħ il-Champions League. U kemm il-darba gerger minħabba l-ammont tal-lob. Allura sab World Cup tal-clubs, mhux iżjed ħankomplu noħolqu konġestjoni tal-lob. U nispera meta tinħoloq il-World Cup tal-clubs, għaxin għalija li jkun hemm iċ-champion ta' kull kontinent,
forsi hu post it-tazza interkontinentali nasal biex naċċettaħħa. Imma issa nispera ma xaħinħoloq il-paroli għax ħajkun hemm ħafna clubs u ċertu lob bla sens, imma rridx noqgħod ngħid għax l-Afrikani u tal-Oċeanja u tal-Asja għax issa ejja nkunu onesti ma' nfusna. Issa jiena bniedem li l-futbol nħobbu li kieku nista' mhux bix-xogħol jiena nagħmel 24 sija nara l-futbol, imma jiena ħanoqgħod nara tim mill-Oċeanja jelab ma' tim mill-Afrika x'ix interessanti jiendi fil-World Cup tal-clubs. Anka l-World Cup qed nara ħafna fuq livell ta' tim nazzjonali li ġejja bi 48 tim. Naħseb wara ċertu lob. Jiena naħseb li rridu nieħdu aktar ħsieb is-saħħa ta' plejers għax irridu naraw għalfejn fl-aħħar żminijiet ħafna plejers qed ituhom attakki tal-qalb meta jkunu qed jilagħbu logħba f'logħba, nistress, okej, li ġib magħha l-futbol, lob f'lob, ġifieri tittara kollox. Din hija katina. Jiena naħseb l-lum huwa kmini wis biex nikkummenta. Ftajt komment kifet għal-Brejt ipprovajt ma kemm jista' jkun ma nkunx biased għax nammetti li jisnaqqas jien innifsi m'għandi opinjoni għax kifet taqta' minn ġiex naħad, biss però irridu naraw kif se jiżvolġu l-affarijiet. Jiena ħantemmaw. Ħanħalli fidejn Julian li żgur ħajkollu iktar kummenti biased u ħajkun iktar ferħan bir-rebħa li għamlu t-tim tiegħu Liverpool, l-iskor ta' 5-1, imma dak kollox fidejh. Jiena il-bambin irid nawguralkom il-miliet it-tajjeb kif ukoll jalla kulħadd ikollu sena aqwa minn din li għaddiet, is-sena tagħmilha tajba jew ħażina kif tixtieq inti, dak huwa il-parir tiegħi, veru jkun hemm ċirkostanzi fil-ħajja li ma jkollokx kontroll fuqhom, imma dejjem tipprova tagħmel l-aħjar. Sa sena ġdida nawguralkom tislijiet. Grazzi Mark tal-kommenti tiegħek fuq is-Super League. Jiena Julian Grixti magħkom illum ħanitkellem fuq il-partita tal-bieraħ bejn il-Liverpool kontra West Ham fejn il-Liverpool back to winning ways wara d-drob disappuntanti ta' nhar il-ħadd kontra l-Man United fejn ħafna supporters stennew li ħatuhom tkaxkir oħra, però il-bieraħ urew wirja dominanti mill-bidu sal-aħħar kontra l-West Ham fil-fażi tal-kwarti finali tal-Carabao Cup biskor ta' 5-1. Grazzi mill-goals ta' Dominic Szoboszlai, doppietta minn Curtis Jones, Mohamed Salah u Cody Gakpo. Il-plejer tal-partita li kien Curtis Jones illi dan iż-żagħżugħ għad għandu 22 sena u dal-aħħar ftit kien parti mill-kritiki ta' telespettaturi tal-Liverpool, però l-bieraħ għamel wirja eċċezzjonali fejn ritorna fl-ewwel 11 u he earned the spot billi skurja żewġ goals mill-aqwa fejn l-ewwel wieħed tiegħu kien finish minn angolu daqs kemm xejn diffiċli jirnexxi li għaddej minn bejn saqaj il-goaler Franċiż Ariola, kif ukoll skurja l-5 goal tal-partita fejn qabeż tista' tgħid kważi t-tim kollu tal-West Ham u finish spettakolari. Rajna goal minn Szoboszlai illi l-aħħar logħba li lab kontra l-Manchester United jiena kont daqsxejn kritiku fuq dal-plejer għala volja wieħed mill-iktar plejers li nħobb u vera kont kuntent li xtrajnieh mill-Leipzig għal 60 miljun għax kien plejer
sabi għafuni li kont insegwi ħafna dan il-plejer, kont insegwi minn meta kien ma' Salzburg, l-ewwel logħba li rajtu jilgħab kien kontrina kombinazzjoni meta irbaħnilhom 4-3 fil-Champions League. U tista' tgħid għal il-kritiki li kellu, inkluż jiena illi nhar il-ħadd tkellimt illi qed li ma kellux partita mill-aħjar dal-aħħar kellu daqsxejn dip in form, però kien il-plejer li ispira l-Liverpool biex jagħtu tkaxkira għal West Ham goal spettakolari minn barra l-kaxxa. U fit-tieni ħaf ftit wara għadni kemm tkellimt fuq l-ewwel goal ta' Curtis Jones illi kien niżel il-ballun tajjeb u daħal fil-kaxxa skurja quddiem il-kop. U mbagħad il-goals baqgħu ġejjin kien skurja Cody Gakpo wkoll. U kif ukoll Salah u goal ieħor minn Curtis Jones. Il-logħba tal-biera kienet opportunità biex il-Liverpool iserħu daqsxejn players, serħu lil Mohamed Salah u lil Trent Alexander-Arnold illi daħlu madwar is-60 minuta u għamlu kontribut kbir. Trent daħal u għamel żewġ assists, kif ukoll Mohamed Salah bil-goal tiegħu ftit wara li kien żvinturat u falla l-astafajta momenti qabel. Kienet ir-risposta perfetta wara dik id-draw li tkellem fuqha momenti ilu u preparazzjoni tajba ħafna biex għall-partita li jmiss li hija kontra bejn l-ewwel u t-tieni post għax imissna kontra l-Arsenal ġewwa Anfield. Kien hemm ħafna wirjiet pożittivi mill-Liverpool, ovvjament tistennija għax kienet logħba dominanti mill-bidu sal-aħħar. Players insemmi wieħed minnhom huwa Joe Gomez illi s-sena l-oħra kien bagħat ħafna bl-injuries u bagħata biex isib il-konsistenza, kien ikollu pa speċi social bit-tajbin u erbaħ żiena u jiena kont wieħed minn dawk illi kont ngħid illi isma' sfortunatament m'għandux futur mal-klabb għax kellu ħafna injuries u nemmen illi l-età li għandu bħalissa għandu bżonn imur jilgħab iktar ħalli jilħaq il-prime tal-karriera tiegħu. Però kull logħba li rajtu jilgħab dis-sena he did not put a foot wrong, as in kien lab right back meta Trent kien imweġġa madwar Settembru fejn kien sofra injury jekk mhux se żbaljat fil-hamstring kontra Aston Villa u kellu jidħol jilgħab Gomez. U kull darba li nara jilgħab il-Gomez jisu nammiraħ dal-plejer għax pa speċi għadda minn ħafna fil-karriera tiegħu, sofra 4 injuries koroħ u il-mod kif maqata għal-buqat u kollet jisħol f'opportunitajiet fejn jista' jiskorja li sfortunatament għadu ma skorjax mal-Liverpool u nimmaġina li din hija ħaġa komuni fil-fanbase tal-Liverpool illi jekk jiskorja goal Gomez ikun hemm xalata ġewwa Liverpool. Difensur ieħor titkellem fuq ġar il-Kwanza illi din kienet dan kien l-ewwel staġun tiegħu at the top level, sena l-oħra kien loan jekk mhux se żbaljat ma' xi klabb mit-tieni diviżjoni tal-Ingilterra jew non-league. Skużawni ma ftakarx eżatt, però kull opportunità li ngħata s'issa jidher li qed jitgħallem mill-esperjenza ta' Van Dijk ta' Matip qabel ma sfortunatament sofra l-injury illi temmillu staġun f'Diċembru. U m'aktar players bħal Konate l-esperjenza minn xemkien trid tibda inti u kull opportunità li kien ingħata ġew Kwanza skużawni dejjem ura li he's ready. U jiena nemmen illi jekk il-Liverpool jieħdu siebu da żagħżugħ nemmen li għandu futur kbir. U hopefully jirnexxi mal-Liverpool u jkollna il-qudiem nista' ngħidu jkollna Van Dijk it-tieni għax il-lob li qed jilgħab l-opportunità li qed jingħata tieħodha meta involvi ruħu fil-goals ukoll, eżempju il-ġimgħa ta' qabel kien skurja l-ewwel goal tiegħu fil-karriera kontra il-Union Saint-Gilloise li alla volja tlifna xorta irbaħna l-grupp. Kien għamel assist lil Diogo Jota fil-partita ta' tielet round tal-Carabao Cup ma' Leicester fejn l-iskor kien spiċċat ta' 3-1. Kif ukoll il-bieraħ għamel assist ukoll il Szoboszlai biex skurja ir-raba' gowl tal-istaġun tiegħu.
u s-sitt goal involvement tiegħu minn mindu firma minn mal-Leipzig. Plejer ieħor illi dal-aħħar qed jilgħab iktar lob fejn fil-bidu bil-kemm kienet jintuża u kull ma kienet jidħol 10 minuti meta l-logħba tista' tgħid intrepħet huwa Endo illi jiena qed iktar minn darba f'din il-paġna li konxettiku meta ġibnieħed pa' speċi beħejna defensive midfielder esperjenzat Fabinho li kon nemmen li kien jagħtina sena sentejn oħra b'dan midfield ġdid. Imma dan l-aħħar ftit lob li kienet jilgħab impressjonani ħafna u wkoll iħalli il-midfielder sa' qudiemu Curtis Jones u Dominic Szoboszlai jew min ikun hemm biex jilagħbu iktar avvanzat fil-ground għax waħda mir-raġunijiet illi jiena nemmen li Szoboszlai kien batta ftit dan l-aħħar minħabba li kienet jilgħab tista' tgħid l-rwol ta' Henderson fejn jilgħab iktar l-isfel, b'eżempju li ħalli l-Trent jitla' l fuq u jqodlu cover għal right back u mhux l-ewwel darba li rajtu jiddefendi fin-naħa ta' Trent meta Trent ikun iktar fuq u t-tim ta' kontrina jaqbadna kontra-attakk. Però minn mindu rajna iktar lob minn Wataru Endo qisu il-midfield ħa iktar stabilta, għandna defensive midfielder esperjenzat għal volja jiena nemmen illi għal-futur għandna bżonn naħsbu għal defensive midfielder illi iktar b'saħħtu u iżgħar illi jista' jtina 15 snin u jkun preżenti regolari fit-tim. Għandna l-Stefan Bajcetic dik il-pożizzjoni, però palissa jgħad barra bl-inġeri ta' żvilupp illi normali illi players ikunu għadhom żgħar ikollhom dawk l-inġeries daqsxejn koroħ illi tgħinhom jiżviluppaw. Eżempju l-ġimgħa l-oħra tkellimt ukoll fuq Kate Gordon li kien lagħab l-ewwel partita tiegħu mal-Liverpool minn Jannar ta' 2022 u jiena minn li Bajcetic ukoll qed jgħaddi minn daw l-injuries biex jiżviluppa ħalli l-karriera tu kickstart u hopefully naraw jilgħab ħafna mal-Liverpool u jiżviluppa f'midfielder world class. Kostas Tsimikas plejer ieħor illi benefika ħafna mill-inġeri ta' Andy Robertson, aħna nafu li Tsimikas mhux plejer li ħajlab regolarment mal-Liverpool ovvjament għax tista' tgħid huwa backup ta' arguably wieħed mill-aħjar left backs fid-dinja, però kull opportunità li ngħata dis-sena tista' tgħid ġitu tajba għax Robertson kien weġġa waqt in-nazzjonal kontra Spanja kien se żbaljat u kien weġġa spaltu, però sa dalwaqt jasal biex jirritorna għax madwar sa Jannar għandu barra u bit-telf ta' Robertson Tsimikas idjena sew, kull logħba qed juri improvements iktar kemm fl-aspett offensiv kif ukoll fid-diviża. Tkellimt ħafna wkoll fuq meta labna kontra l-Manchester City ftit ġimgħat ilu li għalija kien one of the standout players għax mhix faċli tilgħab kontra Foden li huwa wieħed mill-aħjar talenti li hawn fid-dinja bħalissa l-età tiegħu. U iktar ma' d-lob, iktar qed juri l-paspeċi li huwa backup type ħafna ta' Robertson. Darwin Núñez illi kien plejer dal-aħħar għalla kritika daqsxejn u understandable minħabba li quddiem il-lassa kienet ifalli wisq u hekk, però minn mindu l-bieraħ tafgħu ma' naħa tax-xellug Klopp qisni rajt Núñez differenti. Jista' jkun ukoll illi jaqbel iktar ma' Gakpo milli ma' Diaz, tista' tgħid, u wkoll kien involut wet mill-gowl ta' Curtis Jones jekk mhux se żbaljat l-ewwel gowl tiegħu li għamel ir-riżultat ta' tnejn b'xejn. Mela, ħanaddi għal kumment li għandi minn Kyle Attard, nirringrazzjak u nsellimlek. Fl-opinjoni tiegħek meta l-attakk tal-Liverpool ikun fully fit, min huma tlieta li għandhom jibdew? Grazzi ħafna tal-mistoqsija, Kyle, hija mistoqsija vera tajba ħafna, però jiena kieku kelli nagħżel min jibdew
pala frantri, ovvjament Mohamed Salah mhux se tneħħi għal ħadd. U għatnej l-oħra nibda lil-Cody Gakpo u Darwin Nunes għax jikomplimenta ħafna xulxin. It-tnej jista' jilagħbu fin-nofs u ma' Shellog. U waqt il-lob, mhux law darba rajni eżempju jinterċenġaw jibdlu n-naħa, eżempju Gakpo jmur mal-left Nunes imur fiċ-ċentrali. Jiena pala kummenti aħna minn hawnhekk. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuni, nixtieq nawguralkom il-miliet u s-sena tajba lilkom u l-familja tagħkom u nsellmilkom. Issa ħanaddu reklami kif ukoll l-analiżi ta' Antonello għal partita bejn l-Inter kontra l-Bologna. Grazzi ħafna. Majtu għal-ħar waħda minn Game Breaker. Jekk tixtru rigal tal-minit minn għandhom u tħalluh fl-istabbiliment tagħhom ġewwa bil-Kirkara, ejjew nhar 23 u 24 ta' Diċembru li ġej fl-istess ħanut. U ser ikun ħadd iżjed minn Santa Claus li ser ikun qed jagħti rigal tal-miliet lil-neżistakom. Mela darba għamlu tmani tixtru rigal minn Game Breaker u mbagħad ħallu fidej l-istaff qabbli tagħhom biex jagħtukom esperjenza unika għal matul dan iż-żmien tal-miliet li ġej. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Buonasera l-kulħadd. Qabel ma nibda nitkellem fuq Inter Bologna, però nixtieq illi ngħaddi naqra rimarka bħala l-editur tal-Kamra Sportiva. L-ewwel nett proset lil Mark u lil Tulien illi taw l-interventi tagħhom. Mark illum tagħna delivery koj fjokki, nifraħlu ukoll. Biss u qed ngħidha issa qabel ma nibda nitkellem fuq il-logħba anke minħabba l-fatt li naf biċ-ċert li hawn ħafna supporters tal-Inter qegħdin jisimgħu dan l-intervent tiegħi. M'iniex kuntent b'ċertu kummenti illi rajt nhar it-tnejn u tlieta fil-konfront tal-YouTuber milanista tagħna Joseph Magri illi jiena fil-fema tiegħi ma qal xejn ħażin fir-reazzjoni fir-reazzjoni tal-video kontra Ren u lanqas li dan ma out of his way u batilna video minn San Siro fejn kien qed jara Milan Monza biex ħarġna mill-ewwel għax da kollu qal nittama lil Lazio jbaxxuna. Biss din diġà kemm il-darba il-Kamra Sportiva ma tittollerax insulti personali lejn ebda YouTuber. U minnu tistgħu turu li ma taqblux miegħu imma hemm mod u mod. Anke għax għamel il-numru 7 għal 7 Champions League, ma kienx hemm għalfejn ngħiruh Mr. Bean, bniedem. Jiddispjaċini imma kelli naqlaħam fuq l-istonku għax din hija inġusta apparti n-nuqqas ta' rispett lejn il-YouTubers rispettivi. Jikkummentaw jekk ma taqblux magħhom, jgħidu ma taqblux magħhom, imma żommu l-kummenti fil-kawk jew fit-trakka. Kummenti personali mhumiex ittollerati f'din il-banna. Qed inkun ċar kristall il għaliex kif diġà qed
qed inkunu inġusti mal-YouTubers in kwistjoni, apparti li nirringrazzja lil Joseph tax-xogħol siewi li qed jagħmel fil-Kamra Sportiva permezz tal-videos tiegħu fuq it-tim tal-Milan. Niġu issa għal dak li ħafna forsi qed nistennew. Il-kumment tiegħi fuq Inter Bologna. Iva inkazzat. Iva inkazzat għaliex inqlajna mill-Coppa Italja kontra tim li nilabu meta nilabu ma nistgħu nagħmlu qatt. Sar il-bugi tim tagħna per eċċellenza. Dawn l-imperkin Bologna u jiena personali fimni kulħadd jaf illi jien is-sena kelli l-ambizzjoni li nirbaħ l-erba' tazzi. Issa dik l-ambizzjoni hija mitmuma. Ifhimni. Il-logħba daret meta daħal Zirkzee dal-attakkant Olandiż illi xabu jagħmel ħsara l-timijiet dis-sena. Jiġifieri minn hemm ġiet l-eliminazzjoni. L-Inter għamilna l-istajna għalkemm naħseb ħarġu affarijiet oħra konkreti. Hemm konklużjonijiet li rridu nieħdu minn din il-logħba, speċjalment fuq l-attakk. Biss l-Inter naħseb li jagħmlu li setgħu biex jippruvaw jikkwalifikaw għar-round li jmiss. Formazzjoni kienet turnover limitat li ma qbilx kulħadd jaf kont nippretendi illi ninżel full team. Tgħiduli għax il-kampjonat, iva l-kampjonat huwa priorità, imma l-Koppa Italja konna fid-dmir li niddefenduha b'ħadd nies. Voldiri. Għalhekk jien kont ninżel full team u jekk hemm bżonn inserraħ mal-Lecce. Mal-Lecce hu għandna timżel biex nagħmlu hekk bir-rispett kollu lejn kulħadd. Voldiri. Lab Arnautovic ma Lautaro u mbagħad fuq wara labu Biser Acerbi u Bastoni, Carlos Augusto u Darmian, Frattesi, Asllani u Glasen dik il-formazzjoni u Audero Gowler. L-Inter għamlet approċ tajjeb għall-logħba fil-fatt mill-ewwel konna fuq l-attakk, biss nota kemm xejn negattiva kienet naħseb li fil-filma tiegħi Bastoni kien il-weakling ta' dan il-team. Ma rajtx il-Bastoni li rajt is-soltu. Ħalli nkun onest. Plejer ieħor illi kellu lejl ta' min jinsa wara Lautaro. Issa l-aħwa ħankunu onesti. Naħseb illi wasal iż-żmien illi terġa' tiġi riveduta l-ġerarkija tal-penalty takers fejn jidħlu l-Inter u Lautaro jinżel iktar l-isfel. Plejer tajjeb, attakkant, skurja, kiser rekord fuq rekord fuq rekord, imma li tfalli 7 penalties minn 20 naħseb illi huwa ħafna fil-fema. Ira u uniti għal daqstant hemm bżonn li terġa' tiġi riveduta l-ġerarkija u jekk ma jkunx hemm Çalhanoğlu ikun hemm plejer ieħor illi jagħti il-penalties. Jista' jkun Arnautovic nħodu l-formazzjoni tal-bira, forsi anke seta' kien Glasen illi tela għal penalty taker għal penalty. Bisek logħba oħra tajba tal-difensur Ġermaniż, nisperaw falla li jinjora l-Leto. Iżlanna jibqa' magħna ma jmurx għall-Afrikan għat-tazza ta' nazzjonijiet Afrikani. Biss min-naħa l-oħra mbagħad li naħseb biss kien wieħed mill-aqwa plejers li kellna, Asllani kellu logħba tajba wkoll, Frattesi jagħmel li seta', u mbagħad kellna dik l-inġeri ta' Lautaro li nispera falla m'għandu xejn il għaliex ma nistax nimmaġina li nagħmel xi 3 ġimgħat mingħajr Lautaro
speċjalment issa li f'Jannar għandna is-Super Cup ġejja u li hija tazza li qed nippretendi li nirbaħ mingħajr skużi, speċjalment issa illi fallejna l-objettiv tal-Koppa Italja. Konferma oħra kienet illi Awżiljo għal xejn qed iballa fuq il-right wing backs il għaliex l-Inter hemm problema kbira fuq l-attakk u jiena nħoss illi għandna noperaw fuq l-attakk. Idealment, illum għandna 21 ta' Diċembru, idealment fil-ewwel ta' Jannar jiġi ppreżentat l-attakkant il-ġdid tal-Inter li jrid ikun attakkant kapaċi jirriplacja lil Thuram u lil Lautaro. Naf li m'hemmx flus, imma l-esiġenza qiegħda hemmhekk għaliex Arnautovic għamel li seta' imma mhux qed irendi għall-aspettattivi tagħna, Sanchez loba l-isptar anzi u nofsa disponibbli, ma nistgħux nibqgħu nilagħbu b'żewġ attakkanti għaliex issa ara x'ġara. Lautaro għadha nkunu nafu l-MRI test tiegħu u ma nafx. Ma nistax nimmaġina Inter mingħajr Lautaro Martinez fil-ground nfakkarkom qegħdin live għal min irid forzi jgħid tiegħu fuq din il-logħba. Issa, Coppa Italja ġejn eliminati, mit-timijiet li fadal jekk tgħidli min tixtieq li jirbaħha nispera li t-tazza jollija Jose Mourinho u Sur Kajtwajnis, ovvjament. Biss issa dik ma biċċa tagħna naqas voli li issa jara huma, aħna minħatana xogħolna huwa illi nirbħu mal-Lecce, nirbħu mal-Genova, nirbħu mal-Verona ħalli għall-inqas nagħmlu l-ewwel round b'idealment 4 jew iżjed punti vantaġġ. Tinsewx illi f'Jannar għandna s-Super Cup. U mbagħad nibqgħu sejrin. Issa, jaf l-eliminazzjoni tkun a blessing in disguise għax forsi bit-tliet logħbiet nieqsa jaf kapaċi dawn ikunu differenza bejn quarter final u semi final ta' Champions League fejn tidħol fin-SYC ġifieri irridu nżommu għandu consideration bit nerġa' nisħaq illi attakkant iktar minn right wing back. Diġà qed nara aħbarijiet li dħalna l-Buchanan tal-Bruges illi huwa right wing back, okay, jien m'iniex qed ngħid li ma rridux right wing back, imma attakkant irid jiġi bil-fors. U jekk vera hemm xi aħbarijiet ta' xi interess ta' Inter lejn Muriel, Muriel huwa plejer li jaħdem Serie A, kapaċi jilgħab tattilet attakkant u kapaċi jagħmel ballu b'mod faċli. Smajt ukoll possibbli bidla bejn Sensi u India tas-sama Salernitana. Naħseb li r-rwol tat-tielet attakkant jista' jkoprih. Biss huwa importanti li jkollna attakkant li jista' jibdel tenjament il-Thuram jew il-Lautaro meta jkun hemm il-bżonn il għaliex issa l-ground wara biċ-ċar illi Arnautovic u Sanchez sfortunatament mhumiex għall-altezza. Rigward il-gowl tal-Inter dan miskurjat minn Carlos Augusto kien qaqqu li jistfa' ballun b'raqwa anki għall-effert li wera matul l-ewwel parti tal-istaġun u mbagħad ġara li ġara dawn ir-riżultati il-Bologna goals ta' Zirkzee u Indoa. Jiena naħseb li dak li kelli xi ngħid għattu rigward il-logħba ta' l-Inter. Nerġa' nirrepeti il-messaġġ li għamilt fil-bidu ta' dan l-intervent, jekk jogħġobkom tistgħu ma taqblux mal-interventi tal-YouTubers tagħna, imma ma rridx nara tajjel personali. Il għaliex huwa nuqqas ta' rispett lejn il-YouTuber in kwestjoni u sa ċertu punt anki lejja bħala editur ta' din il-paġna. Nirringrazzja lill-sponsors tagħna li huma il-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room
Nfakkarkom ukoll li dan il-video minn ftit ieħor se jkun qiegħed jidher fuq il-YouTube channel tagħna tal-Kamra Sportiva. Issa, wara llum se nieħdu naqra break żgħir mill-programmi tagħna. Minn il-miliet jiena ħanitkellem fuq nota personali wkoll qed tippermettu li din il-ġimgħa nħobb noħodha naqra light, naqra relax, noħu naqra ġewwa break, kun ilek għaddej minn Lulju, preparazzjoni l-istaġun, programmi, naħseb illi mbagħad din il-ġimgħa naf li hemm il-futbol għaddej, imma ħassejt illi anke bil mal-bord niefqu għal din il-ġimgħa biex anke wkoll nagħtu spazju lit-tim kollu igawdi il-festi tal-miliet. Li se nibqgħu għaddejjin biss huma bir-rapporti tal-kampjonati tad-darts min-naħa tiegħi u l-artikli ta' Wayne McAuliffe u James Side fejn jidħlu il-futbol internazzjonali u il-futbol Premier League u Serie A. Hawnhekk qed naraw ukoll xi kont naħseb li nara xi kumment. Biss fl-4 ta' Jannar fit-8 se jkollna programm speċjali mis-sensiela Mix Zone fejn fih il-YouTubers kollha f'xandira diretta ser nkunu qed ngħidu tagħna fuq nagħmlu roundup ta' dak li ġara fil-festi, plus fil-każ tiegħi wkoll nagħmel il-famuż roundup tal-kampjonati mondjali tad-darts illi nispera li Gary Anderson u Rob Cross ma jiddeludewniex lid-darba. Ross rebaħ illum ma' Tricol, għadda t-tielet round, Gary Anderson qed nistennew il-logħba tar-raba' round jekk jibqgħu tilgħi mal-akbar għadu tiegħu Gerwin Price. Min jaf, forsi lid-darba xi ħadd minnhom jasal imqar semi-final. Mill-bqija l-awguri ħantumkom nhar it-tnejn għall-YouTubers kollha bħalissa qegħdin jippreparaw il-videos tal-awguri li se joħorġu kollha nhar it-tnejn. Biss minn qalbi ġa minn issa nawguralkom mill-itħieni sena ġdida, jekk se tixorbu issuqux, jekk joġobkom nevitaw l-inkwiet u nevitaw li tispiċċaw l-isptar tagħmlu xi l-isptar bl-ħsieb. Ħudu pjaċir, strieħu, jew fil-każ tiegħi, voldieri, gawdu l-familji, gawdu l-ħbieb, imma b'responsabbiltà lejn kulħadd. Il-lejli tajb il-kulħadd, sempre Forza Inter, il-programmi jirritornaw fl-4 ta' Jannar bir-roundups tal-logħbiet tal-festi u tal-Paddy Power Championship tad-darts. Sakemm nerġgħu niltaqgħu ħudu ħsieb. Driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces.